Il-Gvern lest li jipprova jilħaq xi forma ta' qbil mal-Oppożizzjoni dwar il-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Programm maħsub mill-Gvern sabiex jiġu investiti f'pajjiżna flus illi minnhom ikun jista' jibbenefika l-poplu Malti u għawċi kollu. Il-Prim Ministru Joseph Muscat għal dan it-tlieta fil-għaxija fil-Parlament meta ġew diskussi l-estimi tal-baġit għall-uffiċju tiegħu. Huwa sostna li f'każ li l-ftehim mal-Oppożizzjoni ma jirnexxix, allura l-Gvern ikun lest li jilqa' l-verdett tal-poplu kif dejjem għamel. Il-Prim Ministru sostna li qbil mal-Oppożizzjoni ifisser li ssir diskussjoni fejn il-Gvern u l-Oppożizzjoni jisimgħu lil xulxin biex finalment il-Parlament jieħu deċiżjoni fl-aħjar interess tal-Maltin u l-Awċin. Jekk kapaċi niftehmu, jalla niftehmu ma' konsens jfisser mhux li l-Gvern jaqbel mal-Oppożizzjoni. U laqqas jfisser l-Oppożizzjoni taqbel mal-Gvern. Konsens jfisser li naqblu flimkien. Il-Prim Ministru sostna li dawn id-diskussjonijiet għandhom jitmexxew minn esperti fis-suġġett u mir-rieda tajba tal-partijiet. Tkellem ukoll dwar il-baġit u dwar ir-reazzjoni li l-Oppożizzjoni kellha għal miżuri u l-inċentivi imħabbra mill-Gvern. Jidher li it is lost for words. Ma tafx x'ħataqbad tgħid fuq dan l-ewwel baġit ta' dan il-Gvern. Matul id-diskors tiegħu il-Prim Ministru rrefera għal bosta inizjattivi li qed jieħu l-Gvern biex jixpruna l-ekonomija fejn semma fost l-oħrajn il-Go Free Travel Weekend u qal li minkejja l-kritika tal-Oppożizzjoni din kienet suċċess kbir li tassewwenet lill-ekonomija Awċija. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar il-liġi tal-finanzjament tal-partiti li kienet imweda qabel l-elezzjoni ġenerali u għafisser kif il-Gvern kien lest li jibda jiddiskutija u ma qabatx u ressaq il-liġi għaliex huwa kien lest li joffri li tal-ħbiberija lill-Oppożizzjoni. Sammi naqra allura x'ħadd ma ridna nkunu akkużati mingħand ħadd. Illi meta hemm partit fl-Oppożizzjoni li qed jgħid illi għandu diffikultajiet finanzjarji kbar ħadd ma jakkużana qed nippruvaw avversarju qed arkub teħ finanzjarjament nippruvaw nkissruh. Dik kull ma għamilna jekk iridu nibdew niddiskutuha għada, aħna lesti biex nibdew niddiskutuha għada. Il-Prim Ministru qal li l-Oppożizzjoni ma tafx ser taqbad tajt aktar dwar il-miżuri tajbin imħabbra mill-Gvern fil-baġit u għalhekk għażlet it-tattika li tipprova tnessi l-baġit lill-poplu.